F'10 snin sa 2019 kull Malti u Maltija li għandhom iktar minn 15-il sena kienu jixorbu iktar minn 18 gramma ta' alkoħol kuljum. Ir-raġunijiet żieda fil-konsum tal-ispirti u l-birra. Bżida ma' dan, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qalet illi iż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-24 sena huma l-iktar illi jixorbu, iktar minn 6-19 xorb f'okkażjoni waħda. Il-konsum ta' alkoħol min-nisa qiegħed kull ma jmur dejjem jiżdied. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali se jindirizza dil-pjaga soċjali bit-tnedijiet ta' politika nazzjonali dwar l-alkoħol li fija xejn inqas minn 27 miżura li huwa ppjanat li jiġu implementati fuq 5 snin. Fost l-azzjonijiet proposti li jkunu regolati promozzjonijiet fil-ħwienet tax-xorb li jippromovu xorb eċċessiv bħal happy hours, jiżdiedu l-multi għal min jinqabad ibih ix-xorb il-minuri jew il-persuni li jkunu diġà fis-sakra jew li jkunu taħt l-effett ta' droga, bil-possibilità illi jitilfu l-liċenza għal perjodi limitati. Proposti wkoll regoli ċari dwar ir-reklamar tal-alkoħol fuq pjattaformi aċċessibbli għal minuri l-adolescenti. Huwa propost ukoll illi minnu maħkum mill-vizzju tax-xorb għandu jingħata l-għajnuna wkoll għal raġunijiet li jkunu wasluh f'dak l-istat, fosthom is-saħħa mentali, l-akkomodazzjoni u l-edukazzjoni. Fit-tnedija tal-Policy Nazzjonali dwar l-alkoħol il-Professur Anton Grek qal li l-għan ta' dan id-dokument huwa ċar. Huwa ċar li dan huwa approach li diġà rnexxa għax rajna fl-istatistika li fis-sigaretti dis-sistema ħadmet u nippruvaw l-istess ħaġa nagħmluha għall-alkoħol. Għaliex int meta tnaqqas il-konsum b'mod totali awtomatikament qed tnaqqas ukoll l-użu tiegħu b'mod problematiku u dak huwa l-iskop aħħar. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-miżuri f'din il-policy jirriflettu l-isfidi u l-azzjonijiet meħtieġa sabiex jiġi indirizzat il-konsum tal-alkoħol u tissaħħaħ il-prevenzjoni. Il-Ministru Falzon sostna li l-għan ewlieni tal-policy huwa ċar illi jonqsu il-konsum tal-alkoħol u l-effetti ħżiena marbuta miegħu fuq is-saħħa u l-inġieba tan-nies.